winding road that leads to... Fil-programm Triq Waħda ta' nhar il-Ħadd li ġej sejri niddiskutu it-tema tal-istoriċità ta' Ġesù. Programm li għandu jqanqal kurzita fost ħafna minnkom telespettaturi illi jinteressakom mhu speċjali dan is-suġġett. Għalhekk kunu magħna nhar il-Ħadd li ġej għal programm Triq Waħda. It always leads me here. Lead me to